Is-sibt filgħodu il-ħin eżatt id-9:27. Dan huwa l-mument li fih fabbrika li kienet qed tinbena f'Kordin spiċċat bord ġebel, kollox krolla f'żewġ sekondi, għajr għal parti żgħira fuq wara tal-binja. Fis-sit fil-ħin tal-inċident kien hemm 6 persuni, wieħed minnhom żagħżugħ li skont sorsi ta' Net News kien ilu fuq ġewwa tal-binja 7 minuti biss. Ħaddiem Malti ta' 20 sena li spiċċa maqbud taħt it-tifrik. 3 oħra jinsabu fil-periklu tal-mewt u qed jingħataw il-kura fl-ITU waqt li ieħor qed isofri minn ġrieħi gravi. Fost il-persuni involuti kien hemm 3 ta' disċendenza Albaniża u ieħor mill-Bosnja. Wieħed minnhom irnexxielu jsalva b'mod kważi mirakolus wara li qabad mal-pajp ta' trak ta' siment li kien fis-sit ta' kostruzzjoni kif jiġdu dawn il-filmati. Hija sit ta' kostruzzjoni qiegħda tinbena. Ovvjament xi kkawża l-inċident dika ovvjament hija sta issa għall-inkjesta maġisterjali u anke għall inkjesti indipendenti min-naħa tal-OHSA wkoll illi ovvjament kif tistgħu tifhmu dina ġrat ftit tal-ħin ilu għadu kmieni wisq illi tistgħu tifhmu nistabilixxu xi kkawża dan l-inċident. Bħalissa fiż-żona industrijali ta' Kordin għaddejja ħidma ta' salvataġġ mill-membri tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili li qed jużaw klieb u anke drones f'operazzjoni deskritta bħala waħda delikata fejn spikkaw momenti ta' ansjetà kbira anke għal qraba tal-ħaddiema involuti. Jekk naslu fi stat li ħajkonna nagħmlu nwaqqgħu il-binja b'mod kontrollat, se nafżawkom iktar tard aħna ma kif qiegħda l-binja jista' jagħti il-każ li jkollna nieħdu d-deċiżjoni li nwaqqgħu il-binja aħna stess nippruvaw nitfgħu il-bot minn fejn għandna l-indikazzjonijiet il għaliex kif tistgħu taraw il-binja qiegħda imminenti li taqa'. Iż-żagħżugħ maqbud taħt it-tifrik ġie lokalizzat iżda mhux jikkomunika mal-membri tal-emerġenza. Il-ħidma ta' salvataġġ ilha għaddejja għal aktar minn 8 sigħat. Dwar dan il-każ infetħet inkjesta mmexxija mill-Maġistrat tal-Assa Marcin Farrugia waqt li l-investigazzjonijiet tal-Pulizija dwar dan il-każ għadhom għaddejjin.